Din il-wirja qed tittella prattikament 3 snin wara l-ewwel wirja solista tiegħi u sintendi fit 3 snin ittella numru konsiderevoli ta' xogħol u anki l-burdata bejn xogħol u ieħor bejn grupp ta' xogħol u grupp ieħor tilħaq titbiddel. U naħseb li dan huwa rifless sewwa f'din il-wirja. Pitturi tal-pajsaġġ Malti li joħduna lil-hinn min-natura għal siti urbani li aħna aktar imdorrin naraw fil-ħajja ta' kuljum. Silvio John Camilleri jesponi xogħlijiet li pitter fl-aħħar 2 snin u nofs fl-esibizzjoni Sights and Sights. Din il-wirja tikkonsisti f'numru ta' pajsaġġi, hawn pajsaġġi li jenfasizzaw l-aspett urban u pajsaġġi oħrajn li jenfasizzaw l-aspett rurali. Min din it-taħlita ta' l-urban mal-aspett rurali joħroġ appuntu t-titolu tal-wirja Sights and Sights. L-ewwel kelma Sights tirrifletti għal vista, għal veduti, u allura l-iktar li nassoċjawha ma' l-element tal-kampanja. U l-kelma Sights l-oħra hija assoċjata ma' siti ta' kostruzzjoni l-iktar, u allura talludi għall-element urban. U allura naħseb li din it-taħlita ta' l-urban ma' rurali tirrifletti sewwa t-tranzizzjoni tas-soċjetà tagħna tal-lum, fejn l-aspett urban ngħixu fih l-ħin kollu prattikament, imma xorta għadna nfittxu dak l-element ta' kampanja li forsi però mhux dejjem huwa daqshekk rispettat kif suppost. Kif ġajet f'din il-kollezzjoni ta' kwadri hawn ċerta diversità, li forsi toħroġ ukoll fil-kuluri, fl-iskemi tal-kuluri differenti. Hawn kwadri fejn il-kuluri huma pjuttost qawwijin, allura forsi għandek tlaqqija ta' kuluri komplementari bħal l-aħmar u l-aħdar, oranġjo, flimkien mal-blu. Imma mbagħad hemm ukoll kwadri li l-kuluri huma ħafna iktar kibja. Allura għandek kuluri li għandhom influenza qawwija ta' gris u dawn il-kuluri li huma daqsxejn iktar mitfija. Parti mill-kwadri li hawn din il-wirja juru xeni ta' pjuttost industrijali, ħafna minnhom juru żoni lej il-Marsa. Infatti hawn serja sħiħa ta' kwadri li turi triq għal Domoro, imbagħad hemm ukoll toroq oħrajn flimkien mal-pontijiet, il-bridges li qed jinbnew dal-aħħar lejn dawk l-inħawi. Dan it-tibdil fl-ambjent li ngħixu fih ovvjament li jinteressani kif naħseb jinteressaħ jew kif jinnotaħ kulħadd. U dan huwa wkoll element li xtaqt li nuri waqt din il-wirja. Din il-wirja se tibqa' miftuħa sa 11 ta' Jannar, tkun miftuħa kuljum filgħodu bejn 8:30 u nofsinhar. Nhar ta' Tnejn il-wirja tibqa' miftuħa sa' satejn ta' wara nofsinhar, filwaqt li nhar Terba il-wirja tiftaħ ukoll bejn l-4:30 u s-6:30. Jiena min-naħa tiegħi jekk ikun hemm xi tibdil fil-ħinijiet tal-ftuħ nafżha permezz tal-profil tiegħi ta' Facebook.